38 eks membru tal-Korp tal-Pulizija daħlu Lura Fil-Korp fuq bażi part-time. Dan sar waqt ċerimonja fejn 31 raġel u 7 nisa inħatru fi grad ta' kuntistabli ta' riserva. Waqt din iċ-ċerimonja kien spjegat kif kien lura fil-5 ta' Diċembru tal-1924 illi ġew ingaġġati pulizija riservisti u fi frar tal-2014 reġiet introdotta sistema ta' ingaġġar ta' dan it-tip illi qed tkun ta' sostenn għall-Korp. F'kelmtejn tal-okkażjoni l-Kummissarju tal-Pulizija tkellem dwar il-ħidma tal-Korp tul din is-sena. Huwa faħħar ix-xogħol li sar tul il-Presidenza u anke fl-elezzjoni ġenerali fost oħrajn. Qal ukoll li din is-sena l-Korp ra bosta suċċessi b'rekord fi qbid ta' droga u anke fi ksur ta' gruppi kriminali. Tenna li f'nofs Diċembru il-Korp se jissaħħaħ b'100 rekluta ġdid filwaqt li għaddejjin ukoll laqgħat mal-awtoritajiet tal-pajjiż għal ftehim settorali ġdid. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia ħabbar li s-sena d-dieħla mistennija naraw l-akbar investiment illi qatt sar fl-Economic Crime Unit flimkien ma' investimenti oħra fosthom fil-forensika. Huwa faħħar lil korp tax-xogħol li sar brabta mal-investigazzjoni dwar il-każ tal-qtil barbaru tal-blogger Defni Karwana Galizja. Sostna wkoll li mhux aċċettabbli li naraw żieda ta' attakki fiżiċi fuq il-pulizija u għalhekk se jitressaq abbozz dwar il-penali kif jixraq. Temvi li qal li l-pulizija għandhom id-dmir li jipproteġu s-soċjetà u li s-soċjetà għandha dmir li tipproteġi lilhom.